L-Awditur Ġenerali se jkun qed jinvestiga il-proċess ta' sejħa pubblika għal proġett tal-inċineratur tal-iskart fil-Matab. Wara d-dubji serji illi tqajmu brabta ma' dan il-proġett tal-inċineratur illi huwa responsabbiltà tal-Ministru Mirjam Dalli, l-Awditur Ġenerali laqgħat talba tal-Partit Nazzjonalista sabiex it-tender jiġi investigat. Lura f'Lulju tal-2024 kienu l-membri tal-Partit Nazzjonalista fih dan il-Kumitat Parlamentari tal-Kontijiet Pubbliċi Darin Karabot, Claudette Buttigieg u Graham Bencini flimkien ma' Shadow Ministers Yves Borg Bonello u Rebecca Borg illi talbu investigazzjoni dwar id-dubji serji illi tqajmu brabta maloti ta' dan il-kuntratt. Fl-ittra firmata minnhom kien ġie spjegat id-dubju illi tqajjem brabta maloti tal-kuntratt u jekk dan sarx b'governanza tajba. Fejn anke saru allegazzjonijiet ta' irregolaritajiet brabta ma' dan il-proġett li jinvolvi miljuni ta' euro f'fondi pubbliċi, ċoe mit-taxxi tal-poplu Malti Wawċi. Id-dubji serji kienu qamu wara li l-kumpanija li applikat għal tender appellat mid-deċiżjoni tal-Wasteserv illi għażel konsorzju internazzjonali li fiha kien jinkludi kumpanija Maltija. Lura f'Ottubru tal-2023 bil-Wasteserv ikollha tirrevedi id-deċiżjoni tagħha. Issa, fid-dawn ta' dan kollu l-Awditur Ġenerali ddikjara li se tkun qed issir investigazzjoni dwar jekk kienx hemm evalwazzjoni xierqa meta ġie mogħti jittender jekk dan sar x'abbażi ta' prinċipji tajba u biex jiġu valutati numri ta' punti illi għandhom valur soċjali, ambjentali u ta' governanza. Intant, l-investigazzjoni se tkun qed tara wkoll il-benefiċċji tal-proġett tal-inċineratur, l-impatt ambjentali u jekk kienu ximħarsa drittijiet tar-residenti tal-madwar. Fil-waqt li se jiġi evalwat ukoll il-livell ta' diligenza u governanza tajba mistennija mill-Kabinett u l-Ministeri tal-Gvern. L-investigazzjoni se tkun qed tara wkoll jekk il-Bord ta' Evalwazzjoni mexxix b'governanza tajba. Bil-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra jingħata raġun u għal daqstant se tiskatta investigazzjoni. Lura fl-2018 kien il-Ministru José Herrera illi ħabbar li pajjiżna se jkollu inċineratur li jopera sal-2023. Iżda għaddew 7 snin u pajjiżna għadu bla inċineratur għajr pjanijiet fl-arja li huma mdawrin kontroversji u dubi kbar.